Aħna nilqgħu b'sodisfazzjon id-deċiżjoni tal-qorti, aħna minna argumenti ċari ħafna illi l-Partit Nazzjonalista fl-2015 rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar u kellu maġġoranza ta' voti f'dik l-elezzjoni. U allura mhuwiex ġust illi l-Partit Laburista jipprova jagħmel xi mossa jew mossi oħrajn biex jisraq lill-poplu finalment bil-espressjoni libera li huwa ta' bil-vot tiegħu. U allura aħna ma kienx baqalna triq meta rajna li l-Partit Laburista jrid imur għal mozzjoni li twassal għal Sindku Laburista ħlief illi nagħmlu mandat il-qorti. U s-sodisfazzjon tagħna llum huwa illi l-qorti laqat din it-talba tagħna fil-bidu. Ovvjament issa tkun hemm proċeduri oħrajn illi rridu nagħmlu, però aħna għalina r-raġuni ma tridx forza. Id-demokrazija hi demokrazija, jiġifieri l-għażla tal-poplu. Minna l-oħra bħala partit dan ukoll jimliena b'sodisfazzjon għax nifmu li pass wara pass, ġurnata wara ġurnata aħna qed nagħmlu r-repezzar tagħna.